Fit-tlieta filgħaxija fil-Parlament kellu jingħata bidu għat-tieni qari tal-att dwar il-liġi tal-Enemalta. Att li jinkludi numru ta' proposti li l-Gvern qed iressaq propju sabiex jimmodernizza l-Enemalta li tħallit fi stat ta' falliment mill-amministrazzjoni preċedenti. Fiftuħ ta' dibattitu l-Oppożizzjoni talbet ruling mill-Speaker sabiex it-tieni qari ikun sospiż għaliex qalet li riedet aktar tarif qabel tkun tista' tiddibatti. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi wieġeb li l-abbozz preżentat jirreferi biss għal immodernizzar tant meħtieġ fil-Korporazzjoni Enemalta. Immodernizzar li se jara din il-korporazzjoni tinbidel f'PLC bil-Gvern jikkontrolla l-maġġoranza assoluta tal-isma. Mizzi saħaq li l-att jinkludi l-informazzjoni kollha u għaldaqstant id-dibattitu għandu jibqa' dej fl-aqwa interess tal-korporazzjoni u għaldaqstant il-pajjiż. Minkejja dan l-Oppożizzjoni baqgħet tinsisti li l-Kamra għandha tkun sospiża sakemm jingħata ruling. Wara li sema l-argumenti taż-żewġ naħat, l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni u stqar li d-dibattitu għandu jibqa' dej sakemm jingħata ruling min-naħa tiegħu. Kien hawnhekk li l-Membru Parlamentari Nazzjonalisti telqu l-barra mill-Kamra tad-Deputati u bojkottjaw id-dibattitu. Ftit minuti wara li għamlu dan il-Partit Nazzjonalista bagħat stqarrija jgħid li hu kontra l-bidliet li hemm proposti għall-att dwar l-Enemalta.